19 ta' Diċembru 2019 f'nofs il-ġlieda biex jinħatar il-mexxej tal-Partit Laburista. Fejn hemm sors ta' tħul għal pajjiżna li huwa leġittimu u qed nirreferi għal programm ta' investiment ċittadinanza, jiena kommess li nippreservah. Robert Abela dejjem iddefenda l-iskema tal-beħ tal-passaporti Maltin u Ewropej, kemm qabel ma sar Prim Ministru kif ukoll wara. U saħansitra f'April qal li l-programm ma jeħtieġlux tibdiliet. Dan il-programm niddefenduh bis-saħħa u biex insalvawh. Ma nissemmurru f'direzzjoni li naċċettaw li dan il-programm jieqaf imma li jsiru l-emendi li huma meħtieġa, anzi inqas ngħid li huma meħtieġa. Madankollu issa li qegħdin biss ftit ġimgħat bogħod mit-test tal-Manival u pajjiżna qed jirriskja li jkun grey listed, kellu jagħmel U-turn u jbiddel id-diska billi issa jgħid li l-iskema se tiġi skrappjata. Minnaħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista ilu snin jisħaq li l-iskema tal-passaporti kellha titwaqqaf għax kienet qed tagħmel ħsara irreparabbli lil pajjiżna. Din l-iskema fetħet il-bibien għal kull min irid, akkosta kollox, jikseb passaport Ewropew. Buħut minn dawk li xtraw iċ-ċittadinanza Maltija issa nafu li huma kriminali u ġew miżmuma f'pajjiżi oħrajn. Min barra l-Partit Nazzjonalista anke l-Parlament Ewropew ikkritika kemm il-darba bl-aħrax din l-iskema għax kienet qed tagħti l-opportunità lil kriminali u min irid jaħsel flusu biex ikollu aċċess faċli għall-kontinent kollu. U la darba l-Unjoni Ewropea ma kienx se tkompli taċċetta aktar skużi u tidwir bil-kliem, Robert Abela ma kellux għażla oħra ħlief li jmur lura minn kliemu ta' ftit xhur ilu biss u jiskrappja din l-iskema.